Wara numru ta' telefonati mid-Dar Ċentrali, numru ta' emails u interventi fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, il-ħadd filgħodu l-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem f'Bormla. Hemm appella lin-nazzjonalisti biex imorru l-mass meeting tal-ħadd wara nofsinhar. Qed insejjaħ lin-nazzjonalisti għaliex huwa d-dmir tagħkom illi tqumu għall-okkażjoni. Qed insejjaħ lin-nazzjonalisti għaliex naf illi intkom kapaċi tqumu fuq saqajkom, naf li intkom ma tibżawx, naf li intkom ma taċċettawx l-insulti, li ma taċċettawx l-intimidazzjoni, li intkom ma tibżawx, naf illi meta pajjiżkom isejħilkom intkom tqumu. U l-lejla jiena nistenna illi kull minu nazzjonalista veru iqum. Bħalma għamel drabi oħra u f'ġimgħa fejn il-President tal-Eżekuttiv Nazzjonalista sejħed skandli tal-Partit Nazzjonalista bħala dnubiet tal-Abbatini, Busuttil iddefenda r-rekords ta' gvernijiet nazzjonalisti. Gvernijiet fejn fost l-oħrajn seħ l-iskandlu taż-żejt u l-allegat każ ta' xogħol b'fondi pubbliċi għal voti f'Għawdex. Huwa għax konna gvern tajjeb illi konna fil-gvern għal 25 sena u ġejna eletti, rieletti darba wara l-oħra. Mhux għax konna gvern ħażin.